Waqt li nikkonfermalek li meta tqabbel ma qabel ir-research grant hija inqas, li kieku ma żidniex in-nefqa tal-università, kieku mhux niżlet kif edna, imma qas kien ikollhom euro wieħed. Issa tgħidli inti kuntent kif qiegħed il-budget issa ngħidlek li le. Jekk tara il-budget tas-sena 2012 l-Università kienet ingħatat research grant meta taqbad il-budget tal-gvernu tara kif tqassam ġewwa ta' xi €900,000. Jekk tara kif inhu llum, issib li qiegħed jekk minn sejżba xi €150,000. Nġibu lill-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija u l-Università jaħdmu flimkien anke fuq proġetti li jagħmlu nies tal-Università biex dawk il-fondi li jiġu mill-Unjoni Ewropea u l-programmi tagħhom ta' riċerka jintrabtu flimkien biex il-fondi tal-Università għar-riċerka f'pajjiżna ma jkunx jiddependi biss mill-budget nazzjonali tal-Gvern imma anke minn dawk il-fondi tal-Unjoni Ewropea.